Hemmhekk għadna kif rajna il-bib tad-dar ċentrali jingħala wara li għadd ta' ġurnalisti jilnaw nistgħu ngħidu għal dawn l-aħħar 3 sigħat xielu id-dwar ta' quddiem kulħadd ħaseb li se nkunu nistgħu nagħmlu l-mistoqsijiet tagħna lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iżda dan jidher li mhux il-każ. Biex nagħtu ftit kuntest anke fuq rapporti li kien hawn saret laqa bejn membri parlamentari nazzjonalisti anke minn wara dar il-kap Adrian Delija u b'manuvra li ma bħala il-kap Adrian Delija jidher il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija il-lejla ħarab il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti li ilhom għal dawn l-aħħar 4 sigħat jistennew wara l-bibien tad-dar ċentrali għall-kummenti.